Qdiet mhux governattivi se jkunu tigawdu minn proġett ta' housing speċjalizzat b'investiment ta' €1,000,000. Dan tħabbar mill-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes li qal kif dawn l-qdiet mhux governattivi ġew allokati proprjetajiet tal-Gvern li tħallew għal snin twal fi stat ta' abbandun u se jingħataw il-fondi neċessarji sabiex iwettqu x-xogħlijiet fihom ħalli jkunu jistgħu joffru servizz speċjalizzat. Dawn l-erba' proġetti huma Dar Awsalla f'San Ġwan li se tkun f'idej il-Moviment tad Drittijiet tal-Persuni Omosessuali l-MGRM, il-YMCA Communal House fil-Belt Valletta li se tkun f'idej il-YMCA Malta, Dar Mixtla f'Birkirkala se tkun f'idej il-Fondazzjoni Sebħ u l-estensjoni ta' Dar Teresa f'Bormla li se tkun f'idej il-Fondazzjoni Richmond. L-estensjoni ta' Dar Teresa tfisser li minn 3 familji issa se jkun hemm iżjed familji li jgħixu fiha. Dan intqal minn Stephanie Dimek Sant mill-Fondazzjoni Richmond fejn permezz dan il-proġett se jkunu qed jgħinu ommijiet bi problemi ta' saħħa mentali. Grazzi għal din l-estensjoni anki għaż-żieda tal-fondi, dan il-proġett illum ħajkun anki aħjar milli kien intenzjonat fil-bidu. Aħna grati u qegħdin inħarsu b'ħafna entużjażmu biex nibdew naħdmu fuq dal-proġett biex infittxu naraw il-familji anki jutilizzaw dan is-servizz. Il-Ministru Rodrik Galdes spjega kif l-eruq ta' dan il-proġett ġej minn l-esperjenzi taż-żgħażagħ u nies oħra mis-soċjetà li l-vuċi tagħhom sabet widhem minn dan il-Gvern. Intisaħħu wkoll l-akkomodazzjoni soċjali iktar minn hekk imma qegħdin nikkreaw ukoll servizz ġdid li sal-lum qatt ma kien jeżisti fil-pajjiż. Aħna naħdmu għandna l-alleati tagħna li huma l-NGOs huma dawk li jipprovdu diġà servizz volontarju imma wkoll servizz professjonali fl-istess ħin. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mackey qal kif nies fis-soċjetà l-ewwel li jersqu hija li qdiet mhux governattivi. Min-naħa tiegħu s-Segretarju Parlamentari l-Qdiet Volontarji Clifton Grima qal kif il-Gvern qed juri bil-fatti li qed jgħin lis-settur tal-volontarjat. Ta' bil-fatti il-Gvern ikompli juri konferma kemm il-settur tal-volontarjat huwa sieħeb strateġiku, sieħeb li permezz tiegħu qegħdin nitlu fil-komunitajiet tagħna u nagħmlu ta' bilħaq differenza fil-ħajja tan-nies.